From cathedrals to humble chapels, these church trails are a testament to the faith of our ancestors. Feel the devotion towards the saints who protected the Maltese. Follow the trails and immerse yourself in the richness of our Christian heritage. Church Trails, a journey that will leave you inspired and renewed as you witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Eżiż, nagħtikom merħba dell-Ewkaristija illum fiċ-ċelebrazzjoni tat-tifkira ta' San Franġisku de Sales, isqof u duttur tal-Knisja. Dan il-qaddis għallimna b'mod prattiku ta' kif ngħixu l-ħajja nisranija tagħna u l-ispiritwalità tagħna, l-dusija tagħna skont l-istat li nkunu fih. Ejja għalhekk eżis nippreparaw ruħna għal din l-Ewkaristija billi narfu l-ħtijiet tagħna. Nistqar Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija li Verġni lill-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrina dubitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla, intris li l-isqof San Franġisku de Sales isir kollox għal kulħadd tas-salvazzjoni tal-erwieħ. Fil-ħnina tiegħek atina li nitalmu mill-eżempju tiegħu biex fis-servizz tagħna lil ħutna l-bnedmin dejjem nuru magħhom il-ħlewwa ta' mħabbtek b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien il-kelma tal-mulej ġiet lil Natan u qallu: Mur qajt lil qaddej tiegħi David, dan jgħid il-mulej. Se tibnili int dar biex noqgħod fiha? Jiena mammart f'ebda dar minn mindu tellajt l-ulied Iżrael mill-Eġittu sal-lum. Jiena kont niġġerra f'tinda u farix. F'dak iż-żmien kollu li kont niġġerra l-hawn u lin ma' wlied Iżrael, għattet lil xi ħadd mill-kapijiet ta' Iżrael li jien kont qabad jiraw il-poplu tiegħi Iżrael għaliex ma bnejtlix dar ta' ċedru. U issa qajt lil qaddej tiegħi David, dan jgħid il-mulej tal-eżerċti. Ara, jiena ħadtek mill-merat minn wara l-imrieħel biex tkun prinċep fuq il-poplu tiegħi Iżrael. Dejjem kont miegħek f'kull ma kont tidħol għalih. U meta int qritt li l-edewwa tiegħek kollha minn quddiemek. Issa jiena nibnilek isem kbir jiġbaħ l-ismijiet il-kbar li hawn fid-dinja. Nagħmel post għall poplu tiegħi Iżrael. Unqedu hemm
fejn jammar bla biża' u ma jaksuħx iżjed il-ħżiena bħalma għamlu sa minn dejjem. Jiġifieri sa minn meta qajjimt l-imħalfin fuq il-poplu tiegħi Iżrael. U nserħek mill-edewa tiegħek kollha. U meta inti jittemm żmienek u tkun striħajt ma' missirietek, jiena nqajjem nislek warajk, nisel ħireġ mill-ġewwieni tiegħek u nsaħħaħ is-saltna tiegħu. Huwa jibni dar lill-ismi u jiena nsaħħaħ it-tron tas-saltna tiegħu għal dejjem. Jiena nkun għalih missier u hu jkun għalija iben. Jekk jagħmel il-ħażin jiena nwidbu bl-istess bastun tal-bnedmin u bid-daqqiet li jagħtu l-bnedmin. Imma t-tieba tiegħi lejh qatt ma nwarraba l-kollox minnu, bħalma warrabta minn ma' Sawl li jiena bett minn quddiemek. Il-familja tiegħek u s-saltna tiegħek jibqgħu sħaħ għal dejjem quddiemi. It-tron tiegħek jibqa' sħiħ għal dejjem. Natan kellem lil David skont dan il-kliem u din il-viżjoni. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. It-tieba tiegħi nżomma fuq għal dejjem. Flimkien it-tieba tiegħi nżomma fuq għal dejjem. Għamilt patt mal-mażul tiegħi, ħlift lil David, il-qaddej tiegħi. Jien nagħmel li nislek jibqa' għal dejjem, li f'kull żmien jibqa' sħiħ it-tron tiegħek. It-tieba tiegħi nżomma fuq għal dejjem. U jsejjaħli, int missieri u Alla tiegħi, fortizza u salvazzjoni tiegħi. U jiena nagħmlu iben il-kbir tiegħi, l-ogħla fost l-islaten tal-art. It-tieba tiegħi nżomma fuq għal dejjem. It-tieba tiegħi nżomma fuq għal dejjem, u l-patt tiegħi miegħu jibqa' sħiħ. Nagħmel li nislu jibqa' għal dejjem, it-tron tiegħu jkun bħal jiem tas-sema. Flimkien it-tieba tiegħi nżomma fuq għal dejjem. Iż-żerrija hi l-kelma ta' Alla, il-bidwi u Kristu. Min isib lilu għandu l-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu reġa' beda jgħallem ħdejn il-baħar u nġabret madwaru kottra kbira hekk li kellu jitla bil-qiegħda f'dajsa fuq il-baħar u n-nies kollha l-art matul ix-xatt. U għad jgħallimhom ħafna ħwejjeġ bil-parabboli u fit-tagħlim tiegħu qalilhom isimgħu. Darba kien hemm bidwi u ħareġ jiżra. Ġara li hu jiżra xi żerrijat waqgħu fil-mogħdija. Ġew l-għasafar u naqruhom kollha. Oħrajn waqgħu f'art kollha blat fejn ma kienx hemm wisq ħamrija u malar nibtu għax il-ħamrija ma kienx fonda. Imbagħad meta telet ix-xemx inħarqu u nixfu billi ma kellhom xeruq. Oħrajn waqgħu qalbu x-xewk u x-xewk kiber u ħanaqhom u frott ma għamlux. Oħrajn waqgħu f'art tajba u għamlu l-frott u l-frott kiber u tkattar u min għamel 30, min 60 u min 100. U qal min għandu id-dnejn biex jisma' ħajjisma'. Meta kien waħdu dawk ta' madwaru flimkien ma' 12 resqu jitolbuh
ifissrilhom il-paraboli. U għalilhom lilkom ingħata il-misteru tas-saltna Talla, imma l-oħrajn li huma barra ikollhom kollox bil-paraboli ħalli jħarsu kemm iħarsu ma jarawx u jisimgħu kemm jisimgħu ma jifhmux, imma jbidlux ħajjithom u jaqilgħu il-maħfra. U għalilhom din il-parabola m'intomx tifhmuha, mela kif se tifhmu l-paraboli l-oħra kollha? Dak li l-bidu jiżra hija l-kelma. Dawk ta' matul il-modija fejn inżeret il-kelma huma dawk li ma li jisimgħuha jersaq ix-xitan u jaħtfilhom il-kelma li nżeret f'qalbhom. Dawk li jinżergħu f'art kollha blat huma dawk li meta jisimgħu il-kelma minnu fih jilqgħuha bil-ferħ imma jruq ma jkollhomx u għalhekk ftit idumu. Meta mbagħad jiġu fuqhom il-għawġ jew isibu minħabbathom minħabba l-kelma malar jitfixklu. L-oħrajn li jinżeraw qalb ix-xewk huma dawk li jisimgħu l-kelma, iżda l-inkwiet żejjed għal ħwejjeġ tad-dinja, ir-rabta mal-ġid tal-art u l-ġibda għal ħwejjeġ l-oħra jidħlu fihom u jħonqulhom il-kelma li għalhekk ma tagħmilx frott. Dawk imbagħad li jinżeraw f'art tajba huma dawk li jisimgħu il-kelma jilqawha u jagħmlu l-frott minn 30, minn 60 u minn 100. Il-kelma tal-mulej. It-tifir lilek Kristu. Parabola illi nafuha għal min huwa mitla tal-kelma Talla. U Ġesu jibda ir-rakkont ta' din il-parabola tal-bidwi li ħareġ jiżra qisu bikmant. Isimgħu. Imbagħad Ġesu jagħlaq il-parabola qisu twissija dan il-kliem għalhekk. Min għandu widnejn biex jisma' ħajjisma'. Is-smigħ. Parabola li allura kif semmejna diġà turina il-postijiet diversi fejn taqa' żarrija li allura hija l-kelma ta' Alla li taqa' f'diversi postijiet. Però din il-parabola tagħmilna żewġ stediniet. L-ewwel waħda. Jien għandu widnejn, imma qed nisma' tassew lil min qed nisma'. Qed nagħmel ħilti biex nisma' lilu bħalissa nixtieq nfakkar dak li l-missier qal fil-magħmudija ta' Ġesu. Isimgħu lilu, qed nisma' lilu. Qed nagħmel ħilti biex nisimgħu lil xulxin fil-familja jew il-mowbajl ħadilna l-ħin biex nisimgħu verament lil xulxin. Jafsa ta' qalb meta tara tant familji ma' f'xi ristorant jieħdu pizza. Lil min qed jagħtu każ, ħafna drabi jagħtu każ il-mowbajl. U l-parabola llum qed tgħidilna isimgħu. Imbagħad il-parabola wkoll tkellimna fuq stedin oħra. Iż-żerriegħa li waqgħet f'diversi postijiet u għalhekk illum hekk rid nistaqsi lil innifsi jien x'tip ta' ħamrija jien. Għalinna hawnhekk Ġesu meta qed ifisser il-parabola li meta żerriegħa taqa' fuq diversi postijiet mhux kullimkien għamlet il-frott, imma meta sabet art tajba u allura dawk li jisimgħu l-kelma u jilqawha, iż-żerriegħa għamlet frott abbondanti. U għalhekk illum lill-mulej nagħmlu dit-talba. Mulej, int tajtni widnejn biex nisma'. Għejni biex ikolli l-grazzja li nisma' lilek u lil ħuti qalbi kollha, għax mhux biss li nisma',
imma li nisma verament b'qalbi kollha, ħalli l-kelma tiegħek tagħmel verament il-frott fija. Ninsabu f'din il-ġimgħa ta' talb għall-għaqda tal-Knejjes, għalhekk illum ser nirresqu it-talbit tagħna b'dawn l-intenzjonijiet. Nitolbuk Missier Qaddis biex l-insara membri ta' Knejjes mifrudin minn xulxin jersqu iktar lil xulxin biex jaħdmu għall-għaqda li inti trid tara bejnietom. Nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. Mulej nitolbu biex narfu napprezzaw id-doni ta' ħutna nsara ta' diversi knejjes oħrajn u nersqu aktar lill-għaqda fid-diversità ta' bejnietna. Nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. Nitolbuk, Missier Qaddis, għal dawk kollha li tajthom il-missjoni fost il-poplu tiegħek biex jikkoordinaw il-ħafna ħidmiet biex jinġibu l-qudiem tant sforzi biex il-knejjes mifrudin ifittxu dak li għadhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. Nitolbu Mulej għal grazzja li naħdmu flimkien ma' ħutna nsara ta' knejjes oħra biex inwasslu il-paċi kull fejn inkunu. Nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. Flimkien ma' ħutna ta' knejjes oħra f'din il-ġimgħa ta' talb għall-għaqda tal-insara nitolbu Mulej għal-popli li tisofru il-ġuħ u l-faqar biex tasal għandhom l-għajnuna li għandhom bżonn. Nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. Nitolbu Mulej flimkien ma' ħutna ta' knejjes oħra għal-grazzja tal-ken u l-ġustizzja għal-refuġjati. Nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. Mulej nitolbu flimkien ma' ħutna ta' knejjes oħra biex narfu naħdmu flimkien u noħorġu u nersqu lejn in-nies li huma l-bot minnek. Nitolbu. Ismana nitolbuk, Mulej. Isma' Missier Qaddis dawn it-talbiet li għadna kif ressaqnielek. Ċertament inti taf li fil-moħħ u l-qalb tagħna hemm ħsibijiet u talb ieħor li aħna rridu resqu, nofruhom lockdown mal-offerti tal-ħobs u l-inbit li ser jinbidlu fil-ġisem quddiem tiegħek. Inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob lill-Alla l-missieri sta kollox. Jilqa' l-Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u l-glorja ta' ismu għal tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Se nofrulek Mulej is-sagrifiċċju tas-salvazzjoni tagħna. Nitolbuk biex bis-saħħa tiegħu tkebbes qlubna b'dak in-nar tal-Ispiritu Santu li bih ħeġġiġt b'mod tal-għaġeb il-qalb ħelwa ta' San Franġisku de Sal bi Kristu Sidna. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfa' qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-Mulej. Niżoħħajr lill-Mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq.
Sewwa u xieraq tassew mulej Missir Qaddis Alla tariem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-fert lill-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Franġisku de Sal, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-erf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li għamillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġlu bil-qaddisin kollha intennulek li nota tifħir u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien ser jingħata biex nrajħ ibati, ħa il-ħobs, ratti l-ħajr qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla għall-kalċi reġa' ratti l-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u roddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem bil-ġisem quddiem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Agħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apposti, ma' San Franġisku de Sal u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamli magħhom nfaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu ħuti kif għallimna u ridna nagħmlu l-ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Nissirna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la tdaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lejna u l-miġja
tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi la tħares lejn nobitna, iżda ħares lejn il-firi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu bil-qalb il-paċi l-xulxin. ħaruf talla Li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għatina u Alla li tista' kollox, li bitqarbina li għamilna, insunu nixbu lil San Franġisku de Sal fl-imħabba u l-ħlewa tiegħu biex nissibu miegħu fil-glorja tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Berikkom Alla li jista' kollox, Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil hinn minn xtutna u nagħtu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università ta' Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu ikun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'
U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-rikkiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li tħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' tal-tagħna, eħlesenna u għafmana. Glorja l-Missier l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma u relinti omna, għalik isma' tal-tagħna. Ġesu twilet għalina, rrid ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesti, aħfrinna dobietna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Illum nikkonsidraw il-misteri tal-glorja. L-ewwel misteru. Meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-wiet. Missierna li inti fis-smawiet kun imqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikolli tritin kif fis-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna tnubietna palma naħfru l-minuħati għalina. U la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. U mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. U mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. U mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. U mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. U mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. U mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. U mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. U mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. U mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. It-tieni misteru tal-glorja nikkonsidraw meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet kun imqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikolli tritint kif fis-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna tnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. U mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa.
u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. It-tielet misteru tal-Glorja. Nikkonsidraw meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikolli tritin kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Ir-raba misteru tal-Glorja, meta Sidna Marija jitemtella s-sema bir-Ruħ u l-ġisem.
Missirna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek tidhi saltnatek. Ikolli tritin kif fis-sema jekk fl-ard. ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna palma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa. U mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla itlob għalina mitinbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla itlob għalina mitinbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla itlob għalina mitinbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla itlob għalina mitinbin issa u fissija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla itlob għalina mitinbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla itlob għalina mitinbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla itlob għalina mitinbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla itlob għalina mitinbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla itlob għalina mitinbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla itlob għalina mitinbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Il-ħames misteru tal-Glorja. Meta Sitta Marija ġiet inkoronata mit-Trinità Qaddisa. Missirna li inti fis-smawiet ikun imqaddes ismek tidhi saltnatek. Ikolli tritin kif fis-sema jekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla itlob għalina mitinbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla itlob għalina mitinbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla itlob għalina mitinbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla itlob għalina mitinbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla itlob għalina mitinbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla itlob għalina mitinbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla itlob għalina mitinbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla itlob għalina mitinbin issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Umbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Regina. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajjaħ l-ewwa u tamatana, slima lik. Lilek inajtu, għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek li tniedu, aħna li nibqu nolfqu f'dan il-wit ta' dmuħ. Hija mela avukata tagħna, dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o Pija, o Ħelwa, o Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet kun imqaddes ismek li salt natek. Bi kulli tritint kif fis-sema jgħid fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Umbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-purgatorju, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Litanija Lawritana. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Umm Alla. Itlob għalina. Imqazza xeba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om il-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-dusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-minimlin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriark. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-veġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnissa minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana ta' Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina.
ħaruf Talla li tneħħi d-nobijiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk, mulej. ħaruf Talla li tneħħi d-nobijiet tad-dinja. Ismana nitolbuk, mulej. ħaruf Talla li tneħħi d-nobijiet tad-dinja. Henna lina, Itlob għalina qaddisom Alla. biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililna għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-Imqazza u Glorjuża Marija del Verġni inkunu meħlusin mid-dwejqa ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Niraslu Alla, nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa Talla fil-qiegħ tal-infer lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija eret il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe, kun missier għalina wkoll. Mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turocco, itlob għalina, San Paul Messina, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pesani, itlob għalina, San Francisco de Sal. itlob għalina, Intom għaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda, dak li repletilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem mqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għall-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierka l-kbira Alla Marija Santissima, imbierka l-Imqazza u Immakulata Konċizzjoni tagħha. Imbierek it-tlug glorjus tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Om. Imbierek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha. Imbierek Alla fl-anġlu bil-qaddisin kollha tiegħu.
tagħkom.